dawn it-tewmin għamlu sena jisselfu l-istess boyfriend u hu m'għandu nax. Din tajt li rat il-ħares u għandha l-profi li anka jidru f'dawn ir-ritratti. Dan jgħid li krasja b'ajruplan kbir li kienet isuq u reġa' krasja bil-helikopter li ġie biex isalvah. Felix Busuttili jirrakonta kif spiċċa f'idejn il-pulizija taljana. Pearl Harbor kienet mażula biex tippoża fuq il-Playboy. Min qed jikdeb? Min qed jgħid il-verità? Għamlu appuntament ma' din l-edizzjoni speċjali ta' Xarabank. Dan huwa Xarabank li m'għandkomx titilfu.